L-erba' filgħaxija mal-40,000 persuna ħonqu l-fosos tal-Furjana biex isegwu l-edizzjoni ta' din is-sena tal-I Love MTV li jsir kull sena b'xejn f'pajjiżna bħala l-akbar festival tas-sajf b'xejn fl-Ewropa kollha. Żgur li l-prestazzjonijiet l-aktar mistennija kienu dawk mill-artisti internazzjonali Katy Perry u Afrojack li taw spettaklu professjonali mill-aqwa. L-I Love MTV li din is-sena kien fi 18 l-edizzjoni tiegħu jiġi organizzat mill-Istazzjon Televiżiv Internazzjonali bi sħubija mal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Din l-edizzjoni se tixxandar mill-MTV fi 18 ta' Settembru li ġej, fejn hemmhekk tiġi segwita minn miljuni kbar minn aktar minn 150 pajjiż fid-dinja. Fuq il-palk fil-Furjana l-artista rinomata Katy Perry li fil-karriera diġà biet aktar minn 151 miljun diska, interpretat fost l-iżjed kanzunetti popolari tagħha bħal California Girls, Roar u Firework. Dan fil-waqt li tat prestazzjoni mill-isbaħ tal-kanzunetta l-ġdida Watch It Burn. Biex jalaq is-serata DJ Afrojack temm l-I Love MTV ta' din is-sena b'set mimli enerġija u suċċessi popolari, akkumpanjat minn viżwali impressjonanti. Aktar kmini waqt il-festival ukoll tasemu l-artistu rappreżentant Malti fil-Eurovision Song Contest ta' din is-sena Aiden. Blaqwa silti tiegħu flimkien ma' materjal ġdid mill-aħħar album tiegħu Cowboys Don't Cry. Ma' dan ħadu semmu ukoll artisti oħrajn u DJs Maltin fosthom Jamie Cardona u Mikael Bartolomeu.